L-awtoritajiet Belġjani arrestaw lill-MP Mark Tarabella li kien diġà tkeċċa mill-Partit Soċjalista wara li faqqa l-allegat każ ta' korruzzjoni u tixħim minn deputati Ewropej. Fi stqarrija l-prosekuturi konfermaw wkoll li l-ġimgħa filgħodu saru diversi raids u fost l-oħrajn saret tfittxija f'kaxxa ta' depożitu li Tarabella għandu f'bank fil-Jiġ kif ukoll saru raids f'diversi uffiċċji fil-belt ta' Qatin fejn Tarabella għadu sindku. L-avukat ta' Tarabella Maxim Toller qal il-klijent tiegħu għadu ma derx quddiem l-imħallef. Il-prosekutur min-naħa tiegħu ma kkummentax dwar x'akkużi jista' jiffaċċja Tarabella. Il-Parlament Ewropew kien neħa l-immunità kemm għal Tarabella kif ukoll għall-MEP Andrea Cozzolino u dan fetaħ itri għall-investigaturi Belġjani biex jinterrogawhom. 3 suspettati oħra jinsabu l-ħabs. Skont kelliem għall-prosekutur Belġjan, il-Pulizija Belġjana fittxew ukoll fid-dar tal-MEP Cozzolino fi Ksell. L-uffiċċju tiegħu fil-Parlament Ewropew ġie siġilat iżda ma sarux tfittxijiet. Dan l-iskandlu kien faqqa f'Diċembru meta l-eks Viċi President tal-Parlament Ewropew Eva Kaili, is-sieħeb tagħha Francesco Giorgi u l-eks MEP Pier Antonio Panzeri ġew akkużati b'intħil fl-operat politiku tal-Parlament Ewropew fuq pressjoni tal-Qatar. F'Jannar, Panzeri laħaq ftehim biex jikkoopera ma' investigaturi. Min-naħa tagħhom Tarabella kif ukoll Cozzolino qed jixħdu li kien hemm aġir ħażin. Il-Parlament Ewropew kellu reazzjoni immedjata meta feġġew dawn l-allegazzjonijiet fuq l-MEPs Soċjalisti bil-President Mezzola tieħu azzjoni mill-ewwel.